Il-jum it-tajjeb, illum il-ħamis 19 ta' Jannar nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Monasteru ta' Sant'Ursula fil-Belt Valletta, flimkien ma' storijiet tal-Ordni Ġerosolimitan ta' San Ġwan Battista. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Huwa pjaċir kbir tiegħi nsellem lilek Reverendissima Priura lill-komunità kollha ta' dan il-monasteru tal-Ordni Ġerosolimitan dedikat lil Sant'Ursula u l-sħaba martri. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin hawnhekk hawn il-fdalijiet ukoll tal-fundatur tal-Ordni ta' San Ġwan, il-Beato Gerardo, nitolbu l-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin għal pajjiżna għal paċi fid-dinja. U anke għal morda kollha dal-aħħar kont mixħud minħabba ir-rieħ staġjonali jew il-passa kif ngħidulha bil-Malti u tirrealizza xi tfisser tkun f'qiegħ ta' sodda m'għandek aptit ta' xejn. U meta tgħaddi minna l-ħaġa għax Don George kienu ħobb jgħid x'jaf minn ma ġarrabx tirrealizza il-mart la privileġġ u lanqas kapriċċ. Nimmaġina li anke l-vuċi qed tisimgħu għadha ftit mhux posta l-kollox, mhux se nkantalkom żgur illum. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla fil-bidu ta' din il-quddiesa, nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Inti trid li twassalna inti l-missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnina. Beħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba t-talb tal-propru tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħoti, Kristu jista' jsalva l-kollox il-dawk li bih jersqu lejn Alla la darba u jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Danu ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jgħod għalina
qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ mill-midinbin, merfuħ il-fuq mis-smawiet, li m'għandux bżonn pal-qassisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sagrifiċċju l-ewwel għad-dnubiet tiegħu stess imbagħad għad-dnubiet tal-poplu. Dan hu għamlu darba l dejjem meta offra lilu innifsu. Għax il-liġi tqiegħed bħala qassisin il-kbar b'nedmin li huma dgħajfa. Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben li ġie magħmul perfett għal dejjem. Din hi issa l-aqwa ħaġa li nridu ngħidu li aħna għandna qassis kbir li qgħad fuq il-lemin tat-tron tal-kobor ta' Alla fis-sema, Ministru tas-Santwarju u tat-Tabernaklu veru li hu magħmul mill-mulej u mhux mill-bnedmin. Kull qassis issir biex iressaq l-offerti u joffri sagrifiċċji. Jeħtieġ għalhekk li dan ikollu xi ħaġa x'joffri. Issa li kieku Kristu kien fuq l-art ma kien ikun qassis xejn, billi fuq l-art hawn qassisin li jressqu l-offerti skont il-liġi. Dawn jaqdu santwarju li juxbija u del ta' dak tas-sema, skont ma Alla qal lil Mosè meta dan kien wasal biex iwaqqaf it-tabernaklu. Qis li tagħmel kollox fuq il-mudell li jurejtek fuq il-muntanja. Issa il-ministeru li kiseb Kristu u daqshekk aqwa minn dak tal-immoddi daqskemm hu aqwa il-patt li tiegħu huwa l-medjatur għaliex hu patt mibni fuq wedijiet aqwa. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtniex vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jienet hawn jien ġej flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xoftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu. Flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jitennew u jifirħu bik dawk kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbir il-mulej dawk li jħobbu is-salvazzjoni tiegħek. Flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxiplu tiegħu għan-naħa tal-baħar. U kotra kbira minn Galilija marret warajh. U mill-Ludija, minn Ġerusalemm, mill-Idumija, minn l-ħalora tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tiru Sidon, kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdejh. U qal id-dixxipli tiegħu biex iżommulu dgħajsa mħejja fil-qrib minħabba l-kotra biex ma jafsux fuqu. Għax billi kien fejjaq ħafna nies, dawk kollha li kellhom xi mart
kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispirti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-art quddiemu u jaqbdu jgħidu inti liben ta' Alla. Iżda hu kien jordnalhom bisħieħ biex ma jurux min kien. Il-kelma tal-mulej. Fir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Il-Vanġelu ta' San Mark jinsisti ħafna fuq għażla li jagħmel Ġesu fil-bidu tal-missjoni tiegħu. Dik li ma jurix l-identità tiegħu b'mod miftuħ, mod dirett. Huwa atteġġjament, mod kif timxi li hija totalment differenti ejju ngħidu kif inhi mill-mentalità tad-dinja tal-lum. Għax aħna għandna it-tendenza inħabbru lil nfusna fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni jekk ikonna l-birthday jridu ngħidu l-kulħadd, jekk ikonna xi suċċess fil-ħajja jridu ngħidu l-kulħadd, jekk tiġina ħażina nippruvaw immewtuha kemm jista' jkun malajr. Ġesu għandu mentalità naqra differenti. Kien jiltaqa' mal-ispirti il-Vanġelu jgħidilhom spirti ħżiena u mal-anġli li għandhom intelligenza li jarfu l-identità ta' Ġesu imma m'għandux bżonn ix-xhieda tagħhom. Imbagħad hemm l-istint tal-poplu, l-poplu ma jafx eżatt min hu Ġesu. Imma iħoss li Ġesu għandu fih kelma u qawwa li tfejjaq. U San Mark juża espressjoni sabiħa li jispjegalna dal-istint tal-poplu. Kull min kellu xi mart kien iross fuqu biex imissuh. Din ħaġa li inti tiġi f'kuntatt ma' Ġesu. Il-poplu ma kienx jaf eżattament min hu Ġesu. U mbagħad San Pietru ispirat minn Alla li jgħidu inti l-Messija. Imma l-poplu jifhem li għandan il-Mastru Daxxa ta' Nażaret inti ma tmurx biex jgħalmek kif tinċana biċ-ċanjama jew biex tagħmel mejda, imma tmur għal fejqan. Min jaf x'paċi kunu jħossu jisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Min jafx ferħ kien ikun hemm fejn jasal Ġesu. Ma kellux għalfejn jagħmel riklami. In-nies għalkemm ma kienx taf eżattament min hu u ma xtaqx li xandar lilu nnifsu mill-bidunet biex ma jaħsbux li dan irid ikun re jew xi ħadd importanti fid-dinja, ma kienx dik l-għażla tiegħu. Imma fehmu li għandu issib il-paċi, issib il-maħfra u issib il-fejqan. Issa ejjew ngħiduha kif inhi l-aħwa. Fil-ħajja jekk ikollok il-paċi u l-fejqan u s-saħħa u l-ferħ, xi jkun jogħżok tassew? Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna nifmu dak li offrinna Ġesu u li d-dinja bil-wedijiet firħa tagħha ma tista' toffrinna qatt. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. L-aħwa nixtieq naqsam magħkom biċċa żgħira ta' mill-inkwiet tiegħi qed ninnota ħafna gwaj li ġej mid-droga. Iż-żgħażagħ tagħna jaqgħu fil-vizzju kattiv ta' droga u jispiċċaw biex ikissru lilhom infushom, joqtlu lil ħadd ieħor, isalbu l-ġenituri,
jispiċċaw bla solt, da sens. Nitolbu għad-dawl għal min għandu responsabilta kbira li qed jiffaċilita droga f'pajjiżna għax irid jagħti kont quddiem Alla l-aħwata u għal dawn il-vittmi. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Jiena nkompli nitlob u nittama li pajjiżna jażlem dejjem il-ħajja mill-bidu matulek ja ħajja sal-punt tal-mewt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Qed nisma' ukoll kif tisemgħu bħali ħafna nisa fl-Afganistan, fl-Iran umiljati. U dak li tweġġani li żjed l-aħwa hija li umiljati f'isem Alla. Ara Alla li ħalaq lil bniedem ġibija tiegħu u x'interessat li aħna numiljaw mara, inċaħduha mill-edukazzjoni, inċaħduha mid-dinjità tagħha f'ismu. Ma tagħmilx sens. Ejjew nitolbu biex aħna bħala kultura d-dinja taraf id-dinjità tal-mara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Nitolbu ħafna għall-ispeċjalisti għat-tobba għal dawk kollha li fil-qasam tas-saħħa ikomplu il-missjoni ta' Ġesu bid-don li tom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna assorijiet, membri ta' din il-komunità monastika, assorijiet kontemplattivi li għandna fil-gżejjer tagħna, fi gżieritna, u nitolbu biex il-mulej ibirikna bil-vokazzjonijiet għal din il-ħajja ibsa imma sabiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tatina l-barka tiegħek li fostna ġib paċi, ferħ u saħħa bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju ħadd tifħiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fit-tjiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu. Fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet,
jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smawwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bledmin kollha l-mafra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi. Nħabru mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek mistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana quddiemek biex naqduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Ursula Verġni u Martri, mal-Beatu Ġerardu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lin-nies naqblu bihom għal Ħenna għalina ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenna għalina
ħaruf Talla li tneħħi d-nobbiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek. Tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismu. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nobbiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. nitolbu. Għatina mulej l-Ispiritu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna il-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni tal-lum. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' tal, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.